Claudine N. Sanfournier u l-Bank Pilatus wieġbu mhux ħati għall-akkużi relatati ma' ħasil ta' flus. Il-mara ta' 41 sena minn taslim ma ngħatat il-ħelsin mill-arrest u l-assi tagħha ġew ifriżati temporanjament sakemm u jekk il-prosekuzzjoni tiddeċiedi li tappella għat-talba tal-ifriżar tal-assi. Sanfournier li f'mumenti minnhom infaqet tibki jekk kif telgħu quddiem il-maġistrat ġew mifsud żewġ tiqraba tagħha biex ikunu garanti għaliha, ingħatat il-libertà kundizzjonata fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 40,000 euro. Fisem il-Bank Pilatus der Stefan Camilleri minn PricewaterhouseCoopers bħala l-persuna kompetenti maħtura mill-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjari l-MFSA biex iħares l-affarijiet tal-bank. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mis-Supretendent Frank Tabone mill-Ispetturi Claire Borg u Pauline Bonello, assistiti minn Cinzia Zoppardi Alamango u Martes Grek mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-Ispettur Pauline Bonello mit-taqsima tar-reati kontra l-ħasil tal-flus spjegat li f'Novembru tal-2018 infetħet inkjesta maġisterjali fir-rigward tal-operat tal-Pilatus Bank. Illum din l-inkjesta hija konkluża u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija huma magħluqa. Hija spjegat ukoll li esperti u l-maġistrat fl-inkjesta ddereġew il-Pulizija u l-Avukat Ġenerali jieħdu passi fil-konfront tal-bank. Bonello spjegat ukoll li fil-5 ta' April ġiet arrestata Claudine N. Sanfournier dwar investigazzjoni ta' ħasil ta' flus. Minn dak iż-żmien hija kienet fuq il-police bail u sarula 4 interrogazzjonijiet biex tara u tiċċekkja ma' dokumenti voluminużi. Bonello rrimarkat li l-akkużata dejjem użat id-dritt ta' silenzju u żiedet li llum l-investigazzjonijiet huma konklużi. L-Ispettur Pauline Bonello ntalbet sabiex twieġeb xi mistoqsijiet mid-difiża kemm ta' Claudine N. Sanfournier u anke tal-Bank Pilatus. Fil-fatt Bonello wieġbet li Sanfournier ma rċevitx flus apparti flus tal-paga. L-Ispettur ikkonfermat li Claudine N. Sanfournier m'għadix direttur tal-bank u li ttieħdet id-dokumentazzjoni kollha mill-bank sabiex ġew eżebiti fl-inkjesta separata li ntemmet.